Minkejja l-lob bil-kliem u tidwir mal-lowża tal-Ministru responsabbli mill-Air Malta Clyde Caruana jidher li dak li sostna ċermen eżekuttiv tal-istess linja tal-ajru David Kurmi huwa minnu. L-Air Malta se tagħlaq il-bibien tagħha. Hekk prattikament ikkonferma l-erba' filgħodu l-Ministru Clayton Bartolo meta kien mistoqsi minn Net News dwar il-linja tal-ajru l-ġdida linja nazzjonali illi mottija b'misteru wara l-ieħor. Mistoqsi ma li linja tal-ajru l-ħaddiema attwali tal-Air Malta se jkunu qed jaħdmu mal-post tax-xogħol fejn jaħdmu jagħlaq, Bartolo wieġeb billi qal li l-kumpanija l-ġdida se jkun jisimha Air Malta. Mal-im linja tal-ajru ħajħadmu la? Il-linja nazzjonali ta' Malta. Li Il-linja nazzjonali ta' Malta. Se jkun jisimha? Air Malta. Ħatibqa' Air Malta, ġifieri jkollok kumpanija doing business as Air Malta biex niftehmu. Inti iktar dettalji se jitħabbru iktar l-qoddim, però Malta ser ikollha linja nazzjonali tal-ajru. Lura f'Novembru kien ġindikat li kienet qed titfassal kumpanija tal-ajru bilan li aktar il-qudiem din ikollha x'taqsam mal-linja nazzjonali futura u li fuq l-ajruplani żomm isem l-Air Malta fi kliem tekniku Doing Business as Air Malta. Il-fatt jibqa' illi sallum il-ħaddiema m'għandhomx liċken idea fejn u ma' min se jkunu qed jaħdmu fl-2024. Iżda il-Ministru Clayton Bartolo ma staqsejniex biss fuq is-saga tal-Air Malta. Għaliex, kif ninsabu fuq l-adba tas-sajf bil-fors kellna nagħmlu domandi anke dwar is-sitwazzjoni f'Kemmuna. Wara illi sorsi li tkellmu ma' Net News żvelaw illi d-dekċers illi se jkunu qed jinħarġu f'Kemmuna dan is-sajf se jibqgħu għand l-istess operatur għaliex ma ħareġ l-ebda tender mill-Gvern kien il-Ministru nnifsu illi tana din il-konferma. It-tender ma nħarġ ġa spjegajt għaliex aħna għaddejjin bi pjan illi ħanqu neħdu dal-pjan matul das-sajf illi ġej se jkun qed jieħu konjizzjoni ta' dan il-fatt illi naqsu d-dekċers minn ġewwa Blue Lagoon. Dan fil-waqt li konferma wkoll dak illi ħareġ fil-Gazzetta tal-Gvern illi x-xogħol fil-pjazza ta' Puġibba xogħol li kien imwiet illi kellu jitlesta sal-2022 iżda li għadu lanqas biss beda se jkun qed isir mill-kumpanija XYZ Architecture and Design illi wieħed misħab fiha huwa id-deputat mexxej tal-Labor Daniel Mikallef dan kollu b'direct order ta' 117,000 euro. Kull direct order nkun qegħdin nimxu maċ-ċirkolari tal-Ministeru tal-Finanzi u tkun pubblika wkoll fuq il-Gazzetta tal-Gvern. Ġifieri tikkonferma. Jekk kienet pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern, allura diġà nħarġet u m'għandix xejn ma dak il-liet. Francesco Catania għal Net News.